Kwalità ta' ħajja aħjar mhijiex biss paga aħjar, iżda wkoll aktar ħin mal-familja, aktar serenità u aktar appoġġ għas-saħħa mentali. Dan kollu ħareġ waqt diskussjoni oħra organizzata minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela. Waqt li stqarret li t-tema tal-well-being hija għal qalba ħafna, Dr. Bela spjegat li l-politika titpoġġi fiċ-ċentru lill-bniedem. Hawn għamlet referenza għall-lajta li jażel il-Partit Laburista matul din il-kampanja elettorali. Int Malta il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna, li fi kliema qiegħed ipoġġi lil persuna fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni. Dr. Bela spjegat li matul l-aħħar snin l-ekonomija ta' pajjiżna kibret u kien għalhekk li l-Partit Laburista ħadem biex itejjeb ħajja in-nies. Hawn għamlet referenza lejn ħemel ta' miżuri li jaraw li jtejbu l-benessri ta' kulħadd, minn sħubija ma' ġim bxejn għal spazji iktar miftuħa. Dr. Bela stqarret li l-politika trid tkompli tolqot in-nies għaliex il-well-being mhux lussu imma bżonn jus. Meta l-individwi li jkunu parti li jifformaw parti minn dik is-soċjetà jħossuhom stmati, jħossuhom appoġġjati u jħossuhom rispettati. U allura nħares il-qudiem mhux biss biex ikonna pajjiż b'saħħtu, imma biex ikonna soċjetà b'saħħitha. Soċjetà illi tħossa illi tifforma parti minn dan il-pajjiż. Li int m'intix biss numru, imma inti persuna, inti għandek storja u inti iva għandek valur importanti x'toffri lil dan il-pajjiż. Matul id-diskussjoni ġew diskussi diversi temi anke permezz ta' esperjenzi varji li jurew li f'mumenti partikolari kulħadd għadda minn xi mumenti ħżiena. Fost l-oħrajn tkellem il-Perit Daniel Mikallef, parti mit-tim li fassal il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Hawn tkellem fuq diversi proposti li jinsabu fil-manifest li jara li jkun miegħu f'kull pass tal-ħajja saħansitra qabel it-twelid. Kien hawn li jagħmel referenza għad-deċiżjoni li ħal Gvern Laburista biex Manuel Island, il-White Rocks u Fort Campbell jinbidlu fi spazji ħodor miftuħa biex il-familji ikollhom aktar postijiet fejn qattaw ħin ta' kwalità. Tkellmet ukoll Melanie Kelly, għalliema kif ukoll preżentatriċi li diskrivit il-well-being bħala mantra u qasmet esperjenzi vari fejn ħarġet iktar minn qatt qabel l-importanza li wieħed ikollu dak il-ħin għalih, ħin ta' mistrieħ u serħan il-moħħ. Dr. Bela enfasizzat ukoll il-prijoritajiet li għandu l-manifest elettorali li jara li tingħata lis-saħħa mentali permezz ta' servizzi aktar viċini l-komunitajiet, aktar appoġġ fl-iskejjel u kultura fejn persuni li jkollhom bżonn għajnuna ma jibżgħux jitolbuha. Tkellmet ukoll dwar il-bżonn ta' bilanċ aħjar bejn ix-xogħol u l-ħajja privata, anke permezz ta' maternity leave imsaħħaħ, aktar paternity leave u parent leave imħallas mill-gvern. Felluq tal-intervent tagħha Mart il-Prim Ministru aċċennat ukoll li l-għanewlieni wara l-manifest tal-Partit Laburista huwa li jkollok Malta aktar bilanċjata, aktar umana u aktar iffukata fuq il-bżonnijiet tan-nies. Nagħlaq dan il-messaġġ tiegħi wieħed qasir ħafna dak illi Malta jiena narah mhux biss bħala pajjiżna, imma Malta hija id-dar tagħna. F'Malta għandna nħossuna illi qegħdin ġodar kollha kemm aħna, ġodar illi tifhimna, f'dar illi tħobbna, f'dar illi tatina tama għal-futur, illi fija nħossuna rispettati, li fija nħossuna stabbli, li fija tatina opportunitajiet u li fuq kollox imħabba biex kull wieħed u waħda minna ikonna futur aħjar. Grazzi.